Mill-15 ta' Novembru li ġej, id-doża addizzjonali tal-vaċċin kontra l-coronavirus se tibda tingħata lill-ħaddiema tas-Saħħa, lill-carers fid-djar tal-anzjani, lill-ispiżjara, lill-għalliema u lill-residenti u ħaddiema fid-djar residenzjali. Dan it-tilqim mistenni jingħata fi żmien xahar biex fl-erbatax ta' Diċembru id-doża addizzjonali tibda tingħata lil persuni ta' bejn is-sittin u s-sebgħin sena. Dawn id-dettalji ħabbarhom id-Deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Fearne it-tnejn filgħaxija fil-Parlament waqt l-estimi finanzjarji tal-budget għall-Ministeru tas-Saħħa. Ħankunu qegħdin nagħtu l-booster il dawk il-healthcare workers, ġifieri il-professjonisti ta' qasam tas-saħħa l kull min jaħdem fl-isptarijiet u fil-kliniċi tagħna, lill-carers fid-djar tal-anzjani, lill-ispiżjara u fil-komunità, kif ukoll it-teachers u lil dawk il-persuni li jgħixu fl-istituzzjonijiet. Taħa jibda mill-15 ta' Novembru. U spjega li dan jista' jsir wara ritmu tajjeb li bih miex it-tilqim tad-doża addizzjonali tal-vaċċin għal COVID-19 wara li ġew imlaqma l-anzjani kollha fid-djar residenzjali u dawk b'immunità baxxa u 2/3 tal-anzjani fil-komunità li għandhom aktar minn 70 sena. Fearne fakkar kif mit-tnejn beda wkoll it-tilqim tal-influwenza lil kull min għandu aktar minn 55 sena fiċ-ċentri tas-saħħa madwar Malta u Għawdex. Il-Ministru tas-Saħħa ħabbar ukoll li mill-ewwel ta' Novembru dawk l-istabbilimenti u postijiet li jaċċettaw biss nies imlaqma, inkluż ristoranti u swali tat-tiġijiet, se jkunu qed jaraw aktar tnaqqis fil-miżuri. Fost oħrajn avvenimenti sa massimu ta' 300 ruħ jistgħu jsiru mingħajr il-bżonn ta' distanza soċjali. Is-sitwazzjoni se tkun sorveljata b'mod kontinwu biex jekk kollox imur sew, l-awtoritajiet tas-saħħa jkunu jistgħu jirrilaxxaw aktar miżuri. Fosthom tiġi kkunsidrata l-possibilità li l-avvenimenti jsiru bil-wieqfa. Dan il-monitoraġġ se jsir ukoll f'Diċembru, bilan li għal żmien il-miliet ikollna l-ħajja soċjali lura kif imdorrijin biha qabel il-pandemija. Kif jibda dieħel Diċembru, anke nkunu qegħdin naraw kif nkunu nistgħu nkomplu nirrilaxxaw dejjem jekk il-figuri ma jolgħux biex matul il-vaganzi u matul il-festi tal-miliet u tal-ewwel tas-sena ikollna l-ħajja soċjali tagħna li tkun kemm jista' jkun normali. Intant mit-3-26 ta' Novembru pajjiżna se jibda jirrikonoxxi ċ-ċertifikati tal-vaċċin taċ-Ċili, tal-Azerbajġan, tal-Libja, tal-Kolumbja, tal-Ġappun u tal-Oman.